l-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jarawna u segwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna fl-imkien hawnhekk biex nagħmlu fl-imkien din it-talba lill-Alla. Ser inġeddu hawnhekk fuq l-artal dak li ġara fuq il-Kalvarju mingħajr it-tixrid tad-demm. Għalhekk biex inkunu denji, biex ikun jistħoq ilna ejjew niċċekknu quddiem il-mulej u nitolbuh jaħfrilna. Ser nofru din il-qudiesa għall-erwieħ ta' Kelinu u Ġorġa Zammit. Illum il-Knisja 21 ta' Awwissu tfakkarna f'Qaddejs kważi ta' żminijietna ftit ilu, San Piju 10. Kien jismu Giuseppe Sarto li meta laħaq Papa għamel riformi kbar fil-Knisja. U insista ħafna, tħabat ħafna biex ma tibdiex l-ewwel gwerra dinjija. U meta qalulu li se tibda fl-1914 tant iddispjaċih, tant ħassa illi miet ftit jiem qabel, jumejn tlieta qabel. Gwerra li tant ħallet 4 miljuni ta' nies mejta. Ejjew għalhekk nitolbu dan il-Qaddies San Piju 10 biex iżomm il-paċi fid-dinja. Int li tiftaħ dirajk il-dawk midinbin u taħfrilhom aħfer lilna wkoll mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb kif se nisimgħu fl-ewwel qari ta' Eżekjiel li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int għax ir-raj tajjeb tmur tfittex in-naċ il-mitlufa mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti mlejt lil Papa San Piju 10 bil-erf tas-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal ħarsien tal-fidi Kattolika u għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempji tiegħu biex niksbu il-premju ta' dejjem. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjiel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, ħabbar kontra r-rajja ta' Iżrael. Ħabbar u għejdilhom lir-rajja: hekk jgħid Sid il-mulej, ħażin għalihom ir-rajja ta' Iżrael li jirgħu lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-naċ jirgħu ir-rajja. Intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom. Toqtlu n-naċ imsemna u l-ħmerħla ma tirgħuhiex. Id-dajfa ma ssaħħaħtuhiex u l-marida ma fejjaqtuhiex u l-midruba ma dewwejtuhomx. Il-dik li tbedet ma ġibtuhiex lura, lanqas fit-tixtu l-mitlufa. Imma mexxejtuhom b'saħħa
u qal pibsa. U ma xterdu għax ma kellhom xraj. U saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. Intilfet il-merħla tiegħi fuq kull muntanja u fuq kull olja. Ma wiċċ l-art kollha xterdet il-merħla tiegħi. U ma hemm ħadd min jistaqsi għaliha. Ma hemm ħadd min ifittixa. Għalhekk jarajja, isimgħu il-kelma tal-mulej. Daqskemm jien ħaj jgħid is-Sid il-mulej, billi l-merħla tiegħi waqgħet priża u saret il-merħla tiegħi l-ikel ta' kull bima selvaġġa għax ma kienx hemm raj, u billi r-rajja tiegħi ma fittewx il-merħla tiegħi u r-rajja għadu jiraw lilhom infushom bla ma jiraw il-merħla tiegħi, għalhekk jarajja, isimgħu il-kelma tal-mulej. Ekk jgħid Sid il-mulej, arawni ġej għar-rajja, neħdilhom minn taħt idejhom in-naġġ tiegħi u ma nħallihomx jiraw iżjed il-merħla u ma jirawx iżjed ir-rajja lilhom infushom. Għax dan jgħid Sid il-mulej, arawni, hekk jien se nfittex in-naġġ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, den l-ilma fejn istrieħ jaħodni, emmu irejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq il-mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejjem mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tiġlik li rasi u l-kaċċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija u tarbel is-sibijiet u l-femiet tal-qalb. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara, is-saltna tas-smewwiet tixbaħ lil wieħed Sid li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet sija ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru, raġa' ħareġ għal xi 6 sija, imbagħad 9 sija u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 il-sija raġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna, qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Għal fil-għaxija imbagħad sit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 sija u ħadu
dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar, iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu igemgmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar sija waħda għamlu u int istom bħalna li tabbejna bil-pejż tal-jum u isħana. Qabeż is-situ qal lil wieħed minnhom, ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftehmet miegħek, ħu li jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel ir-rid bi ħwejġi jien. Jew qiegħed tgħid għax jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Ħanagħmel ir-riflessjoni tiegħi fuq l-aħħar sentenza. Jew qiegħed tgħid għax jien qalbi tajba. Lejra. Wieħed mis-seba' rjus tad-dnubiet il-mejta. Lejra. X'inhi lejra ħuti? Lejra. Lajjur. Bniedem jew lajjura. Raġel jew mara mhux hekk. Ma jiflaħx jara lil min huwa aqwa minnu. Ma jistax jara lil proxmu fil-ġejt. Proxmu ġejja mill-kelma proximus bil-Latin, dak li qiegħed proximu li qiegħed qrib tiegħek. Minn hemmhekk minn floks proximus ġiet blexxe proxmu. Minn hemmhekk ġejja. Tal-Awstralja proxmu mhumiex imma dak li huma qrib tiegħi, dawk iktar huma proxmu. Lejra, lajjur, jifraħ meta jara l-ħadd ieħor fil-gwaj. Imma qabel inkomplu naqra ħansemmilkom tafuhom forsi ma tafuhomx biżżejjed nispjegawhom mill-Bibja. Ħantikom 3 eżempji ta' fejn twassal lejra. Fejn twassal lejra. Number 1. Abel u Kajjin. Wieħed jgħira għal-ħoħ. Għax rali l-offerti ta' wieħed Alla qed jieħu pjaċir. L-offerti tal-ieħor li kien joffri lil Alla is-second hand dak li jibqalu era għalih. U tafu x'għamillu hu? Ħarġu barra, ħarġu fil-għeliq darba u qatlu l-ewwel fratricidju li għandna fl-iskrittura. Fratricidju minn frater, l-aħwa joqtlu l-xulxejn. Aħwa. Kajjin joqtol li l-ħoħ Abel. Walla jkellmu. Għax għamiltek id-dem taħuk. Jgħajjat. Lejra. It-tieni eżempju ta' lejra. Ħut Giuseppe. 10. Mux 12, 10, għax Benjamin kien joqgħod ma' missieru kien iż-żejr u Giuseppe l-vittma minn 10. Ftehmu bejnietom għax eru għal-ħuhom Giuseppe għax missieru għamillu libsa bil-kmiem twal tgħid l-iskrittura. L-ewwel rridu joqtluh u Ruben il-kbejr qal ma sabilli noqtluh, sa ndaħlu. Ruben il-kbejr mit-12. Għallu minn bija u bijaw skjaf marbut lejn l-Eġittu. L-inqas prezz ta' skjaf 20 biċċa. Mbagħad l-istorja nafuha għax id-dinja rota. Lejra. It-tielet eżempju. Sawl jgħir għal David.
Saul beda jikber, moħħu beda jaħfief, David beda jisir iktar popolari, kien għadu kemm dilku Sultan Samuel. In-nies bdettar kien qatel il-Gulija, kulħadd imwerwer minnu. Allura Saul beda jgħir għal David, daqsxejn ta' ġuvni. Isimgħu lejra, din ma naħseb ma tafuwiex din l-istorja. Kien jistiednu Saul lil David jistiednu biex doqlu l-arpa ħalli ta' parsi moħħu jgħaddilu id-dwejjaq. U Saul kien ikun hekk fuq siġġu kbir, sultan, u kellu libsa kbira, taħt dik il-libsa kbira kellu moħbijin il-vleġeġ, da xi kaxxa hekk. U Saul lejra, da mhux qed ngħidu ta' l-iskrittura, l-Bibja, mhux jien. Kien qabad waħda minn dawk il-vleġeġ bil-moħbi, u waqt li dak il-ġuvni sabiħ dawl qed idoqlu l-arba, jaqbad vleġġa u jixħitilu biex jolqtu u samru mal-ħajt. U David żgiċċa u ħalisa. Lejra fejn twassal. Lejra. Ġesu għallu, jew inti għajju. Għallu jiena ftijemt miegħek daqshekk. Ħankompli toħra lejra. Ktatija r-riħ tkissrek. Int gawdi li għandek. Irringrazzja lil mulej bli għandek. Ħadd ieħor ħallih. Int gawdi tiegħek. Int kun pożittiv miegħek innifsek. Ma tkunx hekk, ħejja, oħti, qatt ma tkun kuntent, qatt ma tkun kuntenta, dejjem jonqsok, lanqas ki kollok kemm ikollok. Allura isemgħu iktar. Lejra tifraħ bid-deni ta' ħadd ieħor. U l-kontra, tinkett bil-ġejt ta' ħadd ieħor. Ħanejdilkom xi ħaġa fuq il-Papa tal-Papa Franġisku, fuq lejra, li tkellem tant ċar il-Papa Franġisku fuq din il-vizzju li għandu l-bniedem fil-udjenza ġenerali ta' 6 snin ilu. Il-Papa jgħidilna qabel ma l-insara jiftħu ħalqhom, isimgħu il-Papa dan ta' jeħtieġ li jigdmu l-sienhom. Dan jagħmlilna l-ġejt għax hekk li l-sien jintefaħ u bekk ma nkunx nista' mpaċpaċ u nseksek aktar fuq ħadd ieħor. Il-Papa ħanieqaf. U tileżiżni u noqogħdu ftit attenti, aħna nafu ħafna il-xulxejn. Mis-sema l-isfel, kulħadd suġġett tal-iżbalji, kulħadd. Allura jiena nerfa tiegħi, jiena nkuntent li tani il-mulej, bid-doni li tani il-mulej, u tagħna ħafna ta' għandna wisq għax ngħidulu grazzi. Nimxi t-treq tiegħi u nħalli il-proxmu tiegħi il-ħadd ieħor bil-kwiet. Hekk ngħix kuntent jien f'din il-ħajja u nkun kuntent ukoll ma' dawk ta' madwari. Għax ħafna mill-inkwiet li jinqala anke fil-wirt, għax wieħed jgħira l-ieħor ħajmissu xi gwarda robba msews iktar mill-ieħor, allura jgħir. Ejjew nkunu pożittivi, ejjew nkunu kontenti bli għandna u l-paċi ta' Alla tkun f'qalbna u tfawwar. Inqumu bil-wifqa. Ħuti jeżis, illum il-Knisja qiegħda tippreżentalna il-Papa San Piju X.
ejjew nitolbuh għal poplu qaddis ta' Alla sabiex fil-waqt li jaqdi lil mulej bl-umiltà jirrispetta l-Knisja. Nitolbu għall-anzjani u l-morda sabiex ikunu dejjem disponibbli skont il-possibilitajiet tagħhom. Nitolbu għall-morda u dawk li jduru bihom u għall-erwieħ li hemm fil-purgatorju biex inti jogħġbok tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu nagħmlu talba lil Madonna għamel mulej li jommok u Omna Marija tkun għalina mera ta' tieba u safa fil-qadi ta' dmirijietna. Nitolbu il-qamulej dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u għamel li l-ħidma kollha tagħna tibda fik u tintemm fik bi Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlulek u għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex kif għallimna l-Papa San Piju X niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa bil-qima kollha ta' qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfaw lubna il-fuq nidżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Piju X int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin intennulek u ngħidulek bla qeda Qaddis. Ismew li tular. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radlek il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal
ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi. U Alla dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-taqma tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Kelinu u Ġorġa Żammejt. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Piju Għaxra u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna ħobżna ta' kuljum. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja kien jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Ejjew minn qalbna inroddulu ħajr, ngħidulu grazzi għall-kelma li smajna u għall-Ewkaristija li jirċivejna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Grazzi, Sinjur Alla. Ħuti kien San Piju 10 li baxxa ħafna l-età ta' tfal biex jibdew jirċievu l-Ewkaristija l-ewwel tqarbina. Kienet għolja ħafna fi żmienu 12. Allhom meta t-tfal isiru jafu jażlu ħobs min ieħor, allura ta' il-permess bħala Papa ara kemm kien devot ta' tqarbin biex dawn it-tfal jibdew jirċievu l-Ewkaristija minn età żgħira. Nitolbu aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Piju 10. Nitolbuk mulej Alla tagħna biex bil-qawwa ta' dal-ikel tas-sema nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.